Fil-Knisja Arċipretali ta' Bormla l-4 sar il-funeral ta' Ċkejken Ziam li għadda l-ħajja ta' dejjem fl-ewwel jum tas-sena l-ġdida. Fil-Knisja mimlija bnies libsin l-abjad u ċelest biex iselmu lil dan it-tifel li bata mhux ftit. Fader Deo De Bono fl-omelija tiegħu sellem lil Ziam u ddeskrivih bħala bniedem li minkejja li kien għaddej minn tbatija kien joffri tbissima f'mumenti diffiċli. Iħoss tal-qalbu kemm kien bniedem twajjeb kemm kien dejjem tbissima u meta kien jara xi ħadd mill-ġenituri tiegħu jibki kienu dejjem imur fuqhom biex jagħtihom it-tbissima li huwa kellu. Kellu minn mifannejh l-Immakolata Konċezzjoni dejjem is-Santa Konċezzjoni u dejjem moħħu biex ikantom beltna. Ziam kellu kundizzjoni rari u minħabba fek ta' spiss kien ikollu jmur barra minn Malta l-kura speċjalizzata. Il-ġenituri ta' Ziam kienu saru jafu li binhom kellu il-Grixelli syndrome meta dan kellu biss 4 xhur. Apparti li meta kien iżgħar Ziam kellu bżonn trapjant, l-affarijiet kienu kkomplikaw ruhom din il-kundizzjoni u l-komplikazzjonijiet l-oħra. Kundizzjoni li minħabba fiha xahar Ziam kien bjat imma fuq kollox kundizzjoni li kienet qed iġġiegħel lil Ziam ibati ħafna. Minħabba l-kundizzjoni ta' Ċkejken, il-familja u l-ħbieb ta' Ziam kienu jorganizzaw attivitajiet biex jiġbru flus ħalli Ziam seta' jsifer barra minn Malta għat-trattament. Fit-tmiem il-funerali ittajru ammont ta' ħamiem b'tislima lil dan Ċkejken li issa straħ mid-tbatija.